OK, mela, Etienne, kifatlu jek bdejja. All right. Speċi. Le, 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 ma ndakx, u jissa, merbaċ, merbaċ, għals għallija, ha, t-patti għalli, hop xie moġ, t-tedli muġu għal t-tilbajt, t-patti għta, jo, le, le, ismani, law s-sidġu, ħanaqtaħa fil-qasir, all right. Xaħat, għallinna dwarek l-inti dem tħob drama minn dukon zaħir, dwijaw xaħat li għafek zaħir, zaħir, zaħir. U, ma nafx, għandek ideja, per eżempju, xaħat, Naf ħafna nies għax jiena drama bdejt fis-sala San Domingo l-belt. Il-Kannirja. Il-Kannirja, il-Kannirja ngħidula. Jien hemmhekk bdejt ta' tarbija prattikament fuq il-palk jiġifieri. Let's go. U għadna nieħdu sehem sal-lum il-ġurnata, llum nikteb id-dram tal-passjoni. Ok. Missier jidderieġi, ommi u l-mara taħħija jirrextaw, hija jħoħsib id-dawl. Familja stiża, kuġini, ħdu sem fija ġifiri, something we look forward to every March, u jew April. Id-drama nħobb anki television, għamil xi ħaġa, ovvjament dejjem partijiet żgħar. Minħabba l-ħinijiet u li huwa demanding biex tiffilmja, allura ssagrifikajt naqra minn l-affarijiet li nħobb nagħmel, u drama hija waħda minnhom. Għamilt żmien nagħmilha tad-dejn pereżempju fil-pentow tal-iskola. 10 snin nikteb l-iskript, naqleb xi 12 il-kanzunetta, kollha bil-Malti. U nkun id-dejm, ġifieri l-unika darba li nqaxxar il-leħja dik. Dika kienet tkun sagrifiċċju kbir għax jien dejjem bil-leħja. Ħossu differenti. Ejju, ejju, ejju. Jiena hawnhekk ngħidlek illi għandna xi ħadd li jiena nafu sew taf niżajr, lilek tafek ħafna niżar ukoll. U ma kontx naf li tiġi minnek wara mbagħad skoprejt bis-saħħa tal-produzzjoni tagħna u din hija it-sija Vivien, nagħtu merħba lil Vivien Caruana. Waħda mill-aqwa atturi għandna f'pajjiżna ngħidha mill-qalbi li tiġi. Oħtom. Oddi, toħt il-mami. Ommi l-kbira, poġġi, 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 grazzi l-ewwel nett. Li ġej taw. Mat li xej. Sorpriz. Jina u Vivien immorru ħafna żmien taf niżajr. Imma eħe vera nerġa' ngħidha Vivien hija waħda minn dawk l-atturi illi toħogos taħdem magħha, hija brava mens u tagħmel kull parti. Fid-dram kienet tkun il-Madonna pereżempju. Żmien twil kien tkun il-Madonna fil-bidunet tas-sala. Mela, il-nepoti xi tgħidli fuq u naf illi inti kont ix-xut fit-tieġ tiegħu. Eku. U qed isemmi t-tieġ. Meta żewwix jien niftakar it-tieni żwieġ tiegħi. Kien għadu żgħiru. Jikbi biex jisfem miegħi. Jiġifieri minn dejjem kien hemm din l-attraction flimkien. U drama. Etienne huwa teacher per eċċellenza, it-tfal iħobbuh, għax hu babbli ħafna. U jiena kemm ilu li qalli li se nkun jiena li se niġi intik is-sorpriża, għamilt lek di xi ħaġa għax jiena naf li inti tħobb taqra. Għamilt lek bookmark mill-qalb. Xi ħlew. Għamilt lek bookmark. Għazzom ma rikordi tiegħi. Żgur li ħad ibqa' tgħozza tassija Vivien. Ma' Anti Vivien għandi memorji kbar u jien ifhimni. Anti Vivien għaddiet minn ħafna meta kienet iż-żewġet u mhux sigret, jiġifieri kulħadd jaf li mitilha r-raġel ta' 26 sena. Kien għadu kemm kellha tifla ta' ġimatejn tista' timmaġina. Is-sofferenza li tista' tħoss. U minn dak iż-żmien li kienet qiegħda tifla, għax imbagħad Paul ġie wara, anki l-Paul li hu l-parino tal-Griżma tiegħi, Paolo wkoll. Insellu għal Paul minnhom. Manti Vivien konna nkunu ħafna u niltaqgħu noħorġu l-barakka ta' fuq. Ġifieri ma' Dominik ma' tifla tagħha u Dominku l-ewwel raġel tagħha. Għandna relazzjoni tajba ħafna. Sal-bira stess ċemplit li għamilna xi 33 minuta fuq it-telefon. Naqblu ħafna, naqblu ħafna. U aħna nħobbu l-familja. Kemm jien, kemm kuġinti Dominik, it-tifla l-kbira ta' Anti Vivien. Anti Vivien, l-ors tagħna, l-pjaċir tagħna kien nintaqgħu għandi n-nanna. Ekku. L-ommu xaw ukoll. L-ommu xaw, nintaqgħu fil-miliet pereżempju jew fil-festa. U ngħaddu hekk ukoll, naġġi n-nanna jiena nimmissi ħafna. Mhux xi sigrit magħruf insomma.
الزوج نانيتا كم يعزو الفاميلي نانيتو علاش انه هم انه وكولا هنا في السنس يسوم ما تسبتشاو النانيت اوريد نلزقوا الفاميلي ما تبقاش الاستاس لا ما تبقاش الاستاس ما تبقاش الاستاس بروفاينا تبروفا برومبات ونس اللي تلقت يسو الكاراتر برينشيبالي والنانا النانا المامي المامي تاع امي وتاع فيفيان كانت بابلي وكل كانت بيرسونا اللي تستات تشايتا معها من يفكم كنت نايد الافاريات اللي اصل امي ما كنت نايد جيفيري و سبتها تا سابورت għal ħafna ħafna zmin id-diffiċ li taħajti per eżempju anki meta fi zmin kont naħseb li ma jistax ikolli tfal biex unbat il-bambin ta' nitlita quasi wara xurxin maħħa kont nitkellem meta l-maran qabdet pregnant bl-ewwel tifel tagħna kien żmien il-miliet niftakar u aħna ovvjament afżajna il-familja kollha lantqajna fil-miliet imbagħad fis-sitta ta' Jannar دخلت لسكولا ċemplit l-mara fil-ħodu قالت li jismet jenna ħjer immaru l-isptara x naħseb illi korrejt il-tarbija kien fil-sitta ta' jannar u niftakar ċemplit l-nanna l-ewel li ċemplit u l-biki li bdejt nikbi u قالت li jettjen jilħaq ikollok tfal jilħaq ikollok tfal u vera xkelli tlieta u t-tilet wieħed li jizzajr twilet fil-sitta ta' jannar ma nafxu x-kombinazzjoni ġifiri mmena nemmen illi jem destin miktuba l-kulħat ġifiri U nħossa mija jtanna n-najn, nħossa ħafna, bħal ma għalet bit-tifel taħħa, qatt ma rajta, jow. Xaħġa ħra li għandu, apparti li meta kienu żgħar, kont noħroġhom jiena, kont noħroġhom kelli karozza ta' kizmin metro llum addijo. Dejjem noħroġhom miegħi b'hekk jiġifieri dak kuntatt ma' xulxin. X'kont se ngħid Marelli? Kont se niftakar xi ħaġa. Ej, xaġi li għand l-għattin. Kont nħu paċenzja bit-tfal iż-żar, iż-żar tijak, Daniel, Donova. Kien jieġi għandi, darba fil-ġimgħa kien jieġi għandi, ċviri meta kien kelli tfal dik ritnajt. Meta kelli tfal iż-żar kien jieġi għandi darba fil-ġimgħa, jiġibilhom il-ħelu, jixtrilhom, ċviri da ma kienx jaħdem, imbagħad jinqabel jitlaq. Teaching dejjem kien hemmhekk u fil-fatt. Ir-raġel ta' Vivien Paolo kif għattilkom huwa l-parrinu tiegħi tal-Griżma. Mbagħad jiena l-parrinu tat-tifel ta' Vivien ta' Donovan. Ħanajlek isma'ni l-arti u l-balek żgur li intom fid-demm qiegħda. Ta' vera, ġifieri. Kollha nħobbu wkoll, familja kollha. M'għandix dubju għax ta' fil-familja kollha qegħdin fiha u. Hemm Marjella tirrexta wkoll. U tagħmluh b'namur. U dik l-importanti li tagħmel, tagħmlu verament minn qalbek ġifieri. Jiena nemmen forsi rajjena jekk hawn xi familji bħalissa li forsi huma maqsumin bejnietom illi mawx isbaħ mill-familja. Għalija l-isbaħ ħaġa dawk il-memorji ta' festi, mill-idijiet, għajt li niltaqgħu flimkien, illum nikbihom u nixtieq irreġgħal lura l-għar il-waċċ. Biex immur f'dak iż-żmien u ma nistax, ġifieri, għalkemm qed nipprova nagħmilhom illum jien mat-tfal tiegħi. Tajjeb, jina nirringrazzjakom, grazzi wkoll lill-Vivien wkoll rajni għadha l-aħħar ta' Gerejtu. Il-headmistress. Il-headmistress, jiġifieri. Fil-fatt f'dik is-sensin hemm ħafna referenzi għall-iskola tiegħi. Hemm għallim Mister Etienne, pereżempju, hemm id-dar tiegħek li jisimha Promises, bħalma kien jisimha d-dar tal-head tagħna mis-sanna. Ej, daw jiġifieri kollha. Hemm il-Golden Book li konna nikbu. Kollox hemm għax this year l-awtur kien student li għallimtu jien year 6 ukoll ukoll l-iskola tiegħi. Allora ħadok li d-dijat t-tara. U għedin inklużif ta' Gerejt u kol. Għandek kullu li għandek parti mil-ċismu. Grazzi ħafna. Sellimna ħafna Paolo u għal-Domenik u kol. Nsellimna għal-Domenik. Għakkonu ma' kom dal-waqta ħanal u fl-imkim festa.